Huwa dan il-ħoss li bħalissa jiddomina d-Data Audit Management and Processing Section fiħdan il-Ministeru tas-Sigurtà Soċjali. Dan hekk kif qed jiġu stampati l-ewwel ċekkijiet tal-pensjonijiet biż-żieda imħabbra fil-baġġit għal din is-sena. Żieda li se jgawdu minnha ma' 12,000 pensjonant. Hawnhekk jiġu printjati l-ċekkijiet u l-korrespondenza kollha li jitqasmu ġewwa djar lill-benefiċjarji kollha ta' Malta. Illum qed nassistu għall-printjar tal-korrespondenza u ċekkijiet tal-irtirar, tal-pensjoni tal-irtirar. Din il-printing room taraw koll l-istampar tal-hekk imsejħa it-tri tas-sitt xhur. L-itri tas-sitt xhur jafżaw lill-pensjonanti il-pensjoni li kellhom fis-sitt xhur li ġaddew u d-depożiti li ħajkollhom sa Ġunju ta' 2016. Minn nhar it-tnejn li ġej firxa bla preċedent ta' pensjonanti li bħalissa jirċievu l-pensjoni minima se jirċievu l-ewwel ċekk tal-pensjoni li jinkludi iż-żieda imħabbra fil-baġit. Dawk li għandhom il-fuq minn 75 sena u li qegħdin bil-pensjoni minima se jaraw żieda ta' €8.92 fil-ġimgħa. Filwaqt li sezzjoni oħra ta' pensjonanti li għandhom inqas minn 75 sena se jaraw żieda ta' €8 fil-ġimgħa. Aldo Ellul fisser kif bħala proċess ta' stampar baqa l-istess bħal dak ta' snin preċedenti, bit-tibdil sostanzjali tkun iż-żieda fl-ammonti. Bħala ammont ta' ċekkijiet matul is-sena sintendi jkollna varjazzjoni minn sena l-oħra, però bħala ammont huwa ta' $500,000 iktar minn $500,000 fis-sena. Din il-miżura hija pass ieħor fil-ġlieda tal-Gvern kontra l-faqar fost l-anzjani. B'dawn tal-aħħar huma iktar suscettibbli li jbagħtu mill-livell ta' ħajja baxxa minħabba sfidi finanzjarji. Biex il-ħajja ta' kuljum tal-anzjani tkun iffaċilitata, jibqa' l-appell biex il-pensjonanti jikkunsidraw li l-pensjoni tagħhom tidħol dirett fil-kont bankarju. Sistema li ġib magħha bosta benefiċċji, fosthom il-faċilità li l-pensjonanti jkunu avżati b'kull pensjoni b'SMS. Iżda mhux biss. Fejn jkunu tivitaw queue fil-banek, il-pensjoni tidħol iktar qabel milli kieku jirċievu iċ-ċekk u jevitaw ukoll li jintelef iċ-ċekk.